Dan il-programm imwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Dallas 2000, Hamrun, Green Supplier, Bulmarat, Jones Group, Hamrun, San Antonio Hotel and Spa, Buġibba, Casa Form Ħal Ormi, St. James Hospital, Slima, Zabbar u Zebuċ, Paul Mizzi ta' The Photographer f'Gura, Coca-Cola u Calbros Bathroom Center Birkirkara. Bdejna filming fl-Ulju tas-sena l-oħra, filming kuljum qasnaf kif għadda s-sajf. Fil-verità qasnaf kif gerbu l-ġranet u l-ġimgħat u wasanna saw. Kif stqarrejt fil-gwida, is-sensiela ta' Deja Vu ħadd gost niktibha. Ktibt is-sensiela ta' Becky, kien challenge għalija, ktibt is-sensiela ta' KC, però l-feeling kien li dak huwa xogħli u rrid nikdbu. F'Deja Vu l-istorja kienet differenti. Kont nieħu gost litteralment nikteb ix-xeni. Għaliex ġrali jekk ma nafx, probabbilment il-fatt li kont imdawra b'ħafna żgħażagħ li għalihom Deja Vu kien sar parti minn ħajjithom għamlet li differenza. 5, 4, 3, 2, 1. Waħda minn dawk it-tnej irrid. Min? Hillary jew Sherin. Wis her. Ħilek għal waħda minnhom? Irrid jew ma rridx ser ikolli nemmen fid-destin. Ħanajdilkom xi ġra l-sena l-oħra. Kont daħalt kanzunetta għal konkors kanzunetta Indipendenza u fl-istess żmien ħarġu koll applikazzjonijiet ta' Don't Stop Me Now. Il-kanzunetta tal-Indipendenza kienet għaddiet li però kelli nażel xi ħaġa bejniethom. Sfortunatament f'Don't Stop Me Now ma kontx għaddejt mal-finalisti u tistgħu timmaġinaw kif kien ħassni għax f'daqqa waħda kont spiċċajt b'xejn. B'sorpriża kbira, Eileen kienet ċempitli u staqsitni jekk kontx interessat sabiex nibda nħusem fid-drama ġdida li kienet ħatibda hi. Ovvjament ħtafta fil-kelma. U mur għajdli li l-karattru ta' Jacob kien ħajkun karattru ewlieni u l-nies tant ħajibdu simpatija ma' dan il-karattru.
Għajt il-loħtok biex tirtira l-appell u tħallas dak kollu li għalla l-qorti. Imma jien il-loħti ma narajiex. Isma' nixħan għajdlek, għajt il-loħtok li jek tibqa' sejra bl-appell se jġrilek xi ħaġa. U jekk tirbħu qed inwedek li inti spiċċa bħal missieri. Qed tisma'! Ili naf il-Kristin minn żmien is-sixth form u naf kemm tagħti pariri u idejat sewja lill-omma. Li ġara kien li saret taf li ħadsem f'diversi produzzjonijiet teatrali u ħajret lil-lajlin biex tipprovani. Bħalma jaf kulħadd spiċċajt ħadd il-parti f'din is-serje. Għalija il-kant, ir-reċtar u kull fejn jidħol bħal kumedja iħajti. F'deja vu tallimt xiġifieri tkun perfezzjonist. Għajlin ma tikkuntentax ruħha malajr u toqgħod attent għal kull dettall. Il-parti tiegħi kienet waħda prinċipali u kienet tirrekjedi ċertu serjetà għax kollox kien idur magħluk fil-verità. Fis-sajf konna nagħmlu sa 3-4 ta' filgħodu nifilmjaw, mhix ċajta, x'fl-aħħar mill-aħħar kulħadd kien jgħajja. Biss però s-sodisfazzjoni li tagħna deja vu hi xi ħaġa inspjegabbli. Inħossok qribi kull ħin. Nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl. Jekk mhix imħabba li għandi għalik. Għada xemx mhux tila tul is-seb. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja. Għax lilek nara biss f'għajnejja. Tkun f'moħħi l-lejl u nar, m'hemmx ħliefek ngħid għalija. Minn wiċċek nilma' ħdija, din qalbi tgħix bl-imħabba lik. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja. Għax lilek nara biss f'għajnejja. Tkun f'moħħi lejl u nar, m'hemmx ħliefek ngħid għalija. Wiċċek nilma' ħdija, din qalb li tgħix b'imħabba li kont ħlomt u qomt mirbuħ. L-imħaddam lejt bid-dmuħ. Binni ħed bdejt nirton, għax rajtek sejr għal-bord. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja. Għax lilek nara biss f'għajnejja. Tkun f'moħħi lejl u nar, m'hemmx ħliefek ngħid għalija. Min wiċċek nilma' ħdija, dil-qalb li tgħix b'imħabba li. Dil-qalb li tgħix b'imħabba li. Jibqgħu jistaqsuni jekk min ikanta u x'jiena jew Mike Spiteri. Dak leħni jien inkanta. Il-fatt li n-nies kienu jiltaqgħu miegħi barra u jaħsbu li għandi l-istess karattru ta' Jacob għalija kien ta' soddisfazzjon kbir għaliex ovvjament kont qed nikkonvinċihom il-karattru li qed iwassal. Però nista' nassigurakom il-karattru ta' Jurgen u ta' Jacob huma ferm differenti. Hux? Huma differenti, mhux vera? Jaħsbuni taf, jaħsbuni ma nibża minn xejn. Dak Luke, fil-verità l-avventura ma taqbilx miegħi. Pereżempju kelli naqbes xi kanċell, nitla niġri sellun, jew inkella nilab logħba futbol ma' nies professjonali. Qalbi kienet tagħmel tikk. Ma jfissirx li ma nżomma ħadd mal-futbol, inżomma l-Milan. Mhux mal-Juventus, għalkemm imlow lill-kamra kollha tal-Juventus ikollok tagħmel li matriċ għall-parti. Xi skuża ġibtilha biex ma mortx allura? Issa nsejja, int mhux l-ewwel ma mortx. Sally. L-ewwel darba li għajjat lil Martin Sappiano biex jiġi jagħmel biċċa filming għal Deja Vu, rittu jagħmel li ftit mutetti waqt li jkun għaddej u jinserta lil Jacob fil-bar qed ikanta l-kanzunetta Superhero u d-daħq illi tħaqna dakinhar xi ħaġa li ma ninsija
qatt. Sejna ma kont se nkun kuntenta b'tejk waħda u daqshekk, allura ġeltu jerġa' u jerġa' u jerġa' u tittara li l-kull min kien inserta d-dej dak il-ħin jieqaf ħares leħ jgħidulek da x'inhu jagħmel. Però dik kienet id-darba fejn jien ġejt inspirata biex dal-karattru ta' Martin Sapjano inkompli nifirxu. You make me feel like a superhero. My heart already counting down to zero. Little devil eyes, blinded by your love. You're the girl that rocks my life. You make me feel. You make me feel like a superhero. My heart already counting down to zero. More than a stone, stronger than steel. I'm getting supernatural energy. You make me feel. You make me feel like a superhero. Jina diġa ħdimt ma' Eileen fis-sensiela ta' Becky. U naf kemm huma popolari l-produzzjoni tagħha għax sa tal-aħħar in-nies fit-toroq kull fejn imur isejħuli is-Sur Bert. Anyway, kont fil-karozza tinsuq ħadd ċevi t-telefon, ismani! Insomma, għarafta l-Eileen, għalli ta' titkellem jiena u qabel ma spiċċat, għalli, ovvjament, il-mistoqsija kienet, trid parti f'deja vu, laqqas laħqeda, għattara jesu, għagġi tajtruħi, unur li naħdem Eileen, anyway, bdejn nagħmel il-parti, eccetera, però ma kontx naf, għax minix kantant, li rrid inkanta jiena, anyway, rrid inkanta. Pero qabel ma nkanta li tkun naf il-lines jiena, da bħall-atleta ma jistax jiġi qabel ma jaf jimxi mhux hekk. Anyway, tallimt il-lines somehow għamilta u bdejt inkanta n-nies jasbuni kisa jgħidu naqtalhom nabtit għandi rasi kaxxa tonda ippakjata bit-taħwit nof nitkellem ħafna isna bit-Taljan u bil-Franċiż iżda l-aktar li nitħawwad ħaf bil-Maltin u bil-Nies. Anyway, għad ħlista, Eileen, taħlista wkoll Eileen. Tatni part oħra, kanzunett oħra, lines. Kanta, insomma, din kienet diska ta' Tramps, il-grupp Awċi, insomma, tal-Lampuki kienet, jina ma saċalju mill-Lampuki, imma insomma, il-kanzunetta li kienet ħelwa, ta' kull filodu, Peppi ix-xemx, joħroġ mill-menqa xintitla ix-xemx biex jaqbad il-Lampuki. Anyway, to cut a long story short, very much had gost, and it's a pleasure to work with Ali. Pero ħaġa li impressjonatni, u dejjem timpressjonani, ikolli appreciate il-mara li nammira ħafna minn filgħodu sa filgħaxija u kattu action u kattu ma nafx tagħmel u editing u da qatt ma torqod għax kull fejn arat tagħmel. Xogħol. Taf x'impressjonatni u nispiċċa b'di. Li Eileen mal-atturi kollha, inkluż jien, il-pressure li għanda dejjem tajt grazzi. And there's an attitude, a good attitude, għanda attitudni vera professional. Grazzi għali. Meta kien se jirrikordja l-kanzunetta, jina mort l-istudio biex nassistih u nsibu barra jistennini. Inżilt mill-karozza u għetlu Martin mhux aħjar qiegħed ġewwa tippruva ħalli issa ma naħlux ħin, għalli lesta. Għetlu lesta, għalli issa jidħol ismaħħa u jekk ma toġbokx, fejn ma joġbokx nirranġaw. Tħalt l-istudio, smajt il-kanzunetta, ħarist leħatlu, da mux jint. Isuħali, ġibet l-ura għalli xieġifiri mux jien. Fil-verità kienu, tant ħada bis-serjetà, illi mux tal-li għamila 50 ħin, tal-li r-rikordja tajba ħafna. Taw xinu ma? Torta tal-Lampuki. Veru, mill-ossos minn il-Lampuki. Issa jien naf. Ta' kull filgħodu, Peppi ix-xemx, joħroġ mill-menqa kif titla' ix-xemx. Laqna. Evangellu? Il-Lampuki. Kull filgħaxija kien tinżel ix-xemx, in-nies tistenna il-Peppi ix-xemx biex jidħol bil-Lampuki. Ħajja l-Lampuki, ħajja l-Lampuki, ħajja l-Lampuki, ħajja il-Lampuki. Ħajja l-Lampuki, ħajja l-Lampuki, ħajja l-Lampuki,
ħajja, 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 il-Lampuki! Dħalt fid-drama Deja Vu verament kombinazzjoni meta s-sena l-oħra ltqajt Majlin il-Ġermanja waqt il-Eurovision. Konna parti, ġiet fuqi u qalt li kienet se tiktib li parti fid-drama l-ġdida. Jien ovvjament sibtu laħan idher darba mhux li kont se nkun waħda mill-karattri prinċipali. Jiena dejjem infittex dawk in-nies illi jispirawni. U Selin għandha dik ix-xi ħaġa illi tiġbdek. Ma nafx x'inhi eżatt, imma il-mod ta' kif titkellem, il-mod ta' kif iġġib ruħha, turik biċċar li persuna ġenwina. Fi kliem ieħor jien ħadd grazzja magħha mill-ewwel. Iva xxukkjajta meta ttilha li kellha tkanta, imma għamlitha wkoll. To smoke with one word, with one stroke. Deep in my heart is desire to love. Deep in my soul is desire to grow. Deep in your smile is desire for more. Deep when we kiss, the feeling that can be missed. Let me live, let me die, let me laugh, let me cry. Fire in flames of desire. Be my river of hope, my mountain of truth. Let me color your life with the color of love. Deep in my heart is desire to love. Deep in my soul is desire to grow. Deep in your smile is desire for more. Deep when we kiss, the feeling that can be missed. Desire to love. Deep in my soul is desire to love. Deep in your smile is desire for more. Deep when we kiss, the feeling that can be missed. Desire, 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 love. U spiċċajt inkanta wkoll, arajina għadx kantajt f'omri, ħlif forsi ġo x-xawer. Imma ovvjament lajli norit fiduċja fija, rrid noħroġa ta' mara u naħseb irnexxieli. Fl-opinjoni tiegħi waħda mill-isbaħ xeni u waħda mill-iktar xeni impenjattivi illi kellna f'dan is-series kienet ix-xena tal-bomb scare. Ma ħdimniex fuq darba u daqshekk, ħdimna fuqha diversi drabi u hawnhekk nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil kulħadd. Il-kameraman tiegħi li huwa Jack of all trades, Frank Zammit, tani dak kollu li ritt fejn jidħol filming u mbagħad ix-xena ġiet ikkumplimentata bil-mod mill-isbaħ ta' kif ġiet editjata. Iva, naf li tfal draw. Miss Fiorini, din importanti għax jista' jkollna bomba. Bomba? Le sinjura mhux lilek, ħanaqta' issa nċemplulek lura. Għadu kemm kelli telefonata anonima, taf tkun ċajta. Imma mhux se nieħu l-ebda riskju, mhux ċempel il-pulizija. Irridu nifhmu li minkejja li s-sonit dejjem fih 14 linja. Tħallux il-sħabkom jieħdu deċiżjonijiet għalikom. Importanti li teħdu għandhom id-deċiżjoni. Nitlob ftit l-attenzjoni immedjata ta' kulħadd. Irridkom minnu fih titilqu minn fejn intkom u tmorru fil-grounds tal-iskola, inkluż l-allema. Għadu kemm kellna teddida ta' bomba u rridu nieħdu l-prekawzjonijiet kollha. Bil-kwiet u bil-kalma. Din xi ċajta x'inhi? Ma nafx, inti tieħu ċans. Mela x'nagħmel?
Aħjar immorru l-barra x'se jsibuna u Neħlu miegħu. Għalkemm fil-passat kelli l-opportunità naħdem ma' kumpanija li kienet qiegħda tipproduċi teleserji li jiena personalment qatt ma ħdimt hands-on fuq drama televiżiva u xogħli f'Deja Vu kien li nikkoordina l-crew ġifieri nara li dejjem hemm in-nies kollha li hemm xogħol li jiġu għax-xogħol u xogħli kien ukoll dak tal-camera person. Meta jkollok il-Lajli Montezin direttur, ma tantx hemm kompromessi di tiddeċidi li trid ċott, tiddeċidi li trid jinnaf xena ta' bomb scare, tiddeċidi li trid excellent ta' karozza u dik ix-xena b'xi mod jew ieħor trid issir. Kellna ħafna challenges ta' postijiet ta' anke l-maltemp li kien ħabbatna, però bis-sewwa jew bidnewwa dejjem irnexxilna naslu u tuħu gost li dak li tkun qattajt sigħat twal ħafna x'ta' minn ngħidu li konna nagħmlu ġili anke 19-il sigħa straight filming. Wara dawk is-sigħat kollha ta' filming tuħu gost nhar ta' ħadd filgħaxija tpoġġi tara l-episodju u tara li l-editors għamlu biċċa xogħol tajba bil-footage kollu li tkun ġbidt int. Kienet tassew esperjenza sabiħa, impenjattiva vera. Kull proġett li tidħol fih titgħallem minnu affarijiet ġodda. Majlin tallimċini persistenza, x'nibqgħu nippruvaw sakemm tieħu dak li trid u fl-aħħar kienet worth it. Wara s-sensiela ta' KC ridna noħorġu b'xi ħaġa differenti. U hemmhekk twildet l-idea ta' Deja Vu propju f'April li għadda. Jien kont ħriġ bl-idea li nagħmlu drama immirata għaż-żgħażagħ u din l-idea l-mama oġbita. Imbagħad għattilha għalfejn ma ninkludux il-mużika u din l-idea oġbita wkoll. Imma bagħad kien il-papa li ħareġ bl-idea li nużaw kanzunetti Maltin biex nerġgħu nagħtuhom il-ħajja. Imbagħad il-mama qabdet dawn l-idejat kollha f'daqqa u sakemm konna qed nagħmlu ftit brainstorming biex naraw kif tista' tiżvolġi l-istorja, il-mama ħarġet bl-idea li jkollha inċident biex tibda tħoss dak li se jiġri u proprju kien hemmhekk li twilet il-kunċett ta' Deja Vu. Ejja law, Donald! Ejja law, għax tajrek xi karozza. Ara taqbdux ftit għax ma niflaħx nimxi importa. Issa hija x'ħataddi xi karozza u tajru. Naħseb dwar triq ħażina għax minix Jiena l-kanzunetti Maltin inħobbhom ħafna, fil-verità ndoq ħafna minnhom waqt il-programm tiegħi fuq ir-radju. U hawnhekk nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-kompożituri, l-awturi u l-kantanti kollha li ċempiltilhom u dejjem sibthom lesti biex jgħinuni. Naħseb li sodisfazzjon illi smajna lil dawn iż-żgħażagħ ikantaw il-kanzunetti Maltin. Apprezzament li l-kompożituri u l-awturi żgur u allura minn din is-serje inħossi li ħareġ xi ħaġa ta' ġid.
Biss jekk tħares lej il-Facebook u tara t-talba li kien hemm biex jerġgħu jisimgħu u jerġgħu jaraw daw il-kanzunetti Maltin, l-entużjażmu xi ħaġa li timmerraviljak. L-uniku darba li inkludejna kanzunetta li kienet barranija kien meta Bett bdiet timmaġina xi tit minn għandhom Miss Hazel, però f'dak l-episodju xorta inkludejna kanzunetta Maltija. And it's bringing me out the dark. Scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside your head, and you played it to the beat. We could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside your head, and you played and you played and you played and you played it to the beat. Hello. Kont inkun verament ħerqana li jasal it-tnejn, dan għaliex għax kważi kull nhar ta' tnejn kien ikolli filming. Tista' tgħid li ċ-ċaċċu bar għamiltu tiegħi u ħadd anki l-qagħda wara l-bar. Però apparti ċ-ċajt għax Majlin ix-xogħol xogħol. Ħafna mid-diskors li kienet tiktibli tista' tgħid li kienu qed jagħtu messaġġ indirettament. U ta' dan kont nieħu pjaċir għax naf li l-produzzjonijiet tagħha huma ferm segwiti. U dan nista' ngħidu għax illum il-ġurnata jarfuna ħafna nies fit-triq. Grazzi għal karattru tiegħi f'Deja Vu, naħseb u nispera li n-nies qed taħarsu lejn it-transessuali b'lenti differenti. Min dejjem kont inħobb nisfen, niftakar l-ewwel kont bdejt bil-lezzjonijiet tal-jazz, mort ballroom dancing, għamilt ftit hip hop u anke kelli l-opportunità li nitgħallem ftit line dancing għaliex il-mama kellha produzzjoni li kellha x'taqsam mal-country music. Kantu mużika minn dejjem kienu għal qalbi u nista' ngħid li twelid nirreċta għaliex darba snin diġà kelli parti żgħira fis-sensiela ta' Sosi. Għalhekk Deja Vu tani l-opportunità li nagħmel l-iktar tliet affarijiet li nħobb kollha f'daqqa. When you lay your eyes on me, your feeling sets me free. You're my vision of love, the very heart of life. The last word, and you made me dream again. Took me where I've never been. You made me dream again.
jien diġà kont dimt Mylene fis-sensiela ta' Becky. U meta qalt li għandha parti għalija f'Deja Vu, ma kontx naf dan il-karattru x'kien ser jinvolvi, biss kont kuntent ħafna b'Leighton il għaliex grazzi għalih u grazzi għal Eileen minnu nħareġ sens ta' umorizmu li niżel tajjeb ħafna mat-telespettaturi. Tantu hekk li kien ta' soddisfazzjon kbir ħafna għalija meta kont niltaqa' ma' xi ħadd u kien jgħidli li nisel bis-sima għax il-bużullotti ta' Leighton veru daħquh. Deja Vu ena wkoll biex nagħmlu ħafna ħbieb ġodda. Tantu hekk illi kull nhar ta' ħadd konna niltaqgħu biex naraw l-episodju flimkien. Waħda mill-iżjed ċeni li tħaqt fiha u ħadd gost nagħmel ma' Leighton hija fil-fatt ix-xena tat-tieqa. Ser. Ġara. Għedin għadha li nifsi. Intaf x'intamel wara l-iskola? Veru ser. Niftaħ il-bib ser. Iftu. Leighton, jekk di xi ċajta minn tiegħek, il-bib donnu ma kienx biżżejjed. Ħaniftaħ it-tieqa seħ. Jekk hemm bżonn niftu twieqi kollha. Barra Leighton. Ix għamilt? Ġik in-nifs biex titħaq issa. Barra! Anzi, mhux hekk nagħmlu, niklaq jien. Jien ukoll kont f'Becky, insomma ma nafx ma kienx f'Becky, imma il-karattru li kelli f'dak is-serial kien differenti minn dak ta' Deja Vu. Infatti il-karattru li kelli qabel kien wieħed li jiġbed antipatija kont surmas, disċiplina kbira u kien daqsxejn egoist. Mentri il-karattru li għandi ta' Alfred in-nannu f'Deja Vu huwa differenti ħafna. Wieħed li jiġbed simpatija kbira, anzi iktar minn simpatija kien hemm min qalli li jitħassruh lin-nannu. Imma insomma xorta ħadd gost ħafna ninterpretaħ il-karattru għalkemm mhux dejjem is-sitwazzjonijiet kienu faċli biex ngħidu kollox. Il-ħinijiet mhux dejjem kienu ideali, veru kelli xi xeni il-biċċa kbira bil-dressing gown u l-piġama kont nista' nibqa' seri dar nidħol fis-sodda, imma ċ-ċajta parti ħadd gost ħafna ninterpretaħ u qatt ma niftakar li tlaqna minn fuq il-location qabel kulħadd kien kuntent u sodisfatt bix-xogħol li konna minnha. Li kolli bniedem bħal Joe Izzo qed jieħu sehem fi produzzjoni tiegħi mhux biss huwa sodisfazzjon, imma inħossni onorata. Għalkemm lilu ma noqgħodx ngħidlu hekk fitxu. Imma meta kont iżgħar, għalija dan il-bniedem kien wieħed mill-ikoni tal-palk. Min jaf kemm kont nifraħ meta kienu jċempluli biex nagħmel partiċella ta' dak iż-żmien fuq il-palk. Imma Alla ħares ma kienx hekk, għax dak kien il-bidu tal-karriera tiegħi u tallimt xi ġifieri tibda mill-qiegħ u dik tagħmel differenza kbira. Jake! Ikkalma.
jiġrilek pa? ċerti emozzjonijiet kienu iktar faċli minn oħrajn għaliex wara kollox jien nannu wkoll u għandi neputi. U Eileen ma kienx taf imma in-neputi tiegħi jismu Jake ukoll. U niftakar dakinhar li der dil-biċċa li għadkom kemm rajtu, bdejt inħares lejn Ben, il-mara tiegħi, u bdejt ninnota ċertu emozzjonijiet, ċertu feeling. Issa biex inkun għad kollox il-mara tiegħi mi assolutament xejn fan ta' teleserials Maltin. Imma għal xi raġuni deja vu donnu ġibida u baqa' tissegwih sal-aħħar episodju. Ħarija, mur naqra l-ura xekka ħarira. Rolling. Waqt labu, hi, ullu kif jilabu għadonki. Action! Għax ista tkaċi, jom. Ġerri, action għadha. Rolling. Action! Action! Jitfa. Francesco. ħadd irid jgħidlek x'tagħmel. Rolling. Action! ħadd irid jgħidlek x'tagħmel. Għal-islim, ġo minn taħt. Mela. Meta filmjajna din is-silta, iggustajtu wisq lil ġew, għax qatt ma niftakar li rajtu jitħaq daqskemm daħaq dakinhar. Insomma, fil-verità, kulħadd daħaq. Issemmew it-tfal kienu ħelwin wisq, imma parti minn hekk kienu verament bravi. Kienu jiġu preparati u qatt ma ħadu għalihom jekk forsi kont ngħid xi għajta tajba. Kienu jimmeraviljawni kif kienu jilaħqu ma' kollox, mal-iskola, mal-mużew, produzzjoni fuq il-palk u naturalment mal-filming. X'in tagħmel? Ma nistax norqod. Għaliex? Għax riġużi medni liġ good night. Naf, anki jiex taq ngħidilha good night. Trid immorru issa. U nqajmuha? U jekk iqom minn nannu? Ġej. Ma nafx innu tajtux, imma f'dik is-silta li għadkom kemm rajtu ma kien hemm katt imkien. Jiġifieri t-tfal kienu jafu l-linji tagħhom u setgħu jibqgħu għaddejjin jitkellmu daqs li kieku kienu qegħdin jitkellmu fil-ħajja reali. Meta tfal, somma f'dal każ l-atturi kollha jiġu preparati, jagħmlulek ħajtek iktar faċli hux. Livi għażlitni wara audition. Jien Eileen ma kontx nafa sewwa u fil-bidu meta kienet tajjeb miegħi kienet taħsadni. Imma mbagħad bdejt niduna x'ridiet nkun veru tajba. Dejjem għamil dak li qalt li żied ħaġa li ssib diffiċli fil-bidu biex ma nħares lejn il-kamera. Imma mbagħad rajt ukoll. Issa qed nistenna l-iskript il-ġodda ħalli nerġgħu nibdew niffilmjaw. X'gost? L-iżjed momenti li kienet tissorprendini għal Tea li kienet tagħmel il-parti ta' Ember kien meta kien ikollha bżonn tikbi fil-parti. Tant kienet tagħmilha b'konvinzjoni li kienet qabdek il-bart daqskemm kienet tagħmilha tajba. Ma ġobkomx? Differenti minn ta' nannu. Importa tagħmilli xi ħaġa oħra, please. Nagħmillek xi ħaġa oħra. Mhux inti ordnajt irross il-forn, issa tiklu jkollok. Vicky, kalma. Tgħidlix hekk, David, għax il-ħin jien ħlejtu biex għamiltilhom dak li rridu huma. Imma m'għandux l-istess toma, ma. Ir-ross il-forn bir-rossu t-salsa jsir. Ma naħsibx li n-nannu għandu x'indulġenzi jien. Kulu, wara minn minnkom iqom il-mal-mejda. Iqa Fender. Satiklu ma, ossa tiklu Fender. Imxi miegħi, imxi. Saniklu. Dawk l-istudenti li kienu jitlu bħala żgħażagħ f'din it-teleserial tista' tgħid laqgħat ma ntaqgħu qabel. Iżda tant kemm konna nieħdu gost il-filming illi aħna malajra minna ħbieb
u konna nistennew dak il-mument li ikonna filmin kalli nerġgħu nintaqgħu. Jien meta kont żgħir kont nixtieq naħdem għal darba Majlin. U meta ċemplit li biex immur l-ewwel darba il-laqa, ħadd ma rid jemminni, ħasbu li qed nivvinta. Tatna ċans, mhux biss li nidru, iżda wkoll li aħna nuru x'nafu nagħmlu. Ħafna minna qatt ma deru quddiem kamra u tista' tgħid illi tatna speaking bar żgħira wkoll. Tridna dejjem ippreparati u tinsista ħafna fuq il-linji. Ta' żgħażagħ li aħna ġieli ġalnija tajjed xi waħda, meta tajjed hekk xien u aħna nkomplu mpaċċu u nitqgħu. Imma vera sirna nħobbu lil xulxin. Ħaġa waħda biss ngħid, iġri bda l-filming tat-tieni sensiela. Aħbar sabiħa għall-lawċin li jixtiequ jiltaqgħu mat-tim ta' Deja Vu. Hawnhekk nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lis-Sindku u lill-Kunsill tal-Arb illi jogħġobhom jistidnuna biex bħala Deja Vu niġu nagħmlu show għal seħer il-punent ta' din is-sena. Mela magħkom lawċin għandna l-opportunità li niltaqgħu l-Arb fid-29 ta' April. Nispera li ħafna minnkom tkunu hemm. Għas-sensiela l-ġdida li tibda f'Ottubru li ġej fost l-atturi li żgur ser jibqgħu magħna hemm Mary Spiteri li kienet tagħmel il-parti ta' Miss Fiorini, xtaqet li tkun magħna waqt dan il-programm imma insertat ġimgħa impenjattiva ħafna liha. Naf li qed tarana bħalissa Mer, grazzi mill-qalb tas-sem illi tajt f'Deja Vu. Ma nixtiex li forsi nweġġak imma niktiblek wara li ħajti fdejt u min jien biex ngħid inċint il-mod kif tgħix, il-mod kif tgħid għadni biss qiegħda nibda biex nifhem sewwa il-veru min int ma kif idejja tmiss is-sensazzjoni kbira wis ikolli ta' bil-fors nala għajnejja u nixtieq nżommok miegħi sal-mewt sakemm ix-xahar li sar gris sakemm jitnaqqas ta' ħsibiet il-peace. Dejjem hemm mint fit-talent ġdid sa minn meta kont nagħmel il-programmi ta' tfal u hekk se nibqa' nagħmel. Dwar id-Deja Vu li kien ikolli f'din is-sensiela, fil-verità niġu f'sitwazzjonijiet li ngħidu isna di diġà għaddejna minnha. Jiena issa fil-ħajja vera niltaqa' ma' ħafna nies li jgħidu li misli jdejja jgħidli xtara. Però ma naħsibx li xi ħaġa sabiħa li tkun taf se jiġrilek fil-futur għax kieku tkun titbiddlu żgur. Allura l-aħjar inħallu f'idejn il-bambin u dak li għandu jiġri ħalluha jiġri. Se niċċaqalqu fl-aħħar. Se tibqa' bin-nervi. Xaħna kwieti? Ftit mużika?
Qabatu qasa. Taġġilx ta'. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja minn qalbi lid-diriġenti ta' Net Television illi kellhom fiduċja għamja fix-xogħol tiegħi. Nirringrazzja lil Luizel, lil Josef, lit transmission officers li kienu jkunu on duty meta kien joħroġ Deja Vu u lil ħaddiema kollha ta' dan l-istazzjon. Ħdimna tajjeb ħafna flimkien, jalla nibqgħu hekk. Niltaqgħu f'Ottubru. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Dallas 2000, Hamrun, Green Supplier, Bulmarat, Jones Group, Hamrun, San Antonio Hotel and Spa, Buġibba, Casa Form Ħal Ormi, St. James Hospital, Slima, Zabbar u Zebuċ, Paul Mizzi ta' The Photographer f'Gura, Coca-Cola u Calbros Bathroom Center Birkirkara. Dak leħni jien inkanta. Il-fatt li n-nies kienu jiltaqgħu miegħi barra u jaħsbu li għandi l-istess karattru ta' Jacob għalija kien ta' sodisfazzjon kbir, għaliex ovvjament kont qed nikkonvinċihom il-karattru li qed iwassal, però nista' nassigurakom il-karattru ta' Jurgen u ta' Jacob huma ferm differenti. Hux? Huma differenti, mhux vera? Jaħsbuni taf, jaħsbuni ma nibża minn xejn. Dak Luke, fil-verità l-avventura ma taqbilx miegħi. Per eżempju kelli naqbes xi kanċell, nitla niġri sellun, jew inkella nilab logħba futbol ma' nies professjonali. Qalbi kienet tagħmel tikk. Ma jfissirx li ma nżomma ħadd mal-futbol, inżomm mal-Milan, mhux mal-Juventus, għalkemm imlow lill-kamra kollha tal-Juventus ikollok tagħmel li matriċ għall-parti. Xi skuża ġibtilha biex ma mortx allura? Issa nsejja, int mhux l-ewwel ma mortx. Sally. L-ewwel darba li għajjat lil Martin Sappiano biex jiġi jagħmel biċċa filming għal Deja Vu, rittu jagħmel li ftit mutetti waqt li jkun għaddej u jinserta lil Jacob fil-bar qed ikanta l-kanzunetta Superhero u d-daħq illi tħaqna dakinhar xi ħaġa li ma ninsija qatt. Sejna ma kont se nkun kuntenta b'tejk waħda u daqshekk, allura ġeltu jerġa' u jerġa' u jerġa' u tittara lil kull min kien inserta għaddej dak il-ħin jieqaf ħares leħ jgħidulek da x'inhu jagħmel. Però dik kienet id-darba fejn jien ġejt inspirata biex dal-karattru ta' Martin Sappiano inkompli nifirxu. You make me feel like a superhero. My heart already counting down to 0. Devil eyes, blinded by your love.
You're the girl that rocks my life. You make me feel. You make me feel like a superhero. My heart already counting down to 0. Oh, than stone, stronger than steel. I'm getting supernatural energy. You make me feel. You make me feel like a superhero. Jina diġa ħdimt ma' Eileen fis-sensiela ta' Becky. U naf kemm huma popolari il-produzzjoni tagħha għax sa tal-aħħar in-nies fit-toroq kull fejn imur isejħuli is-Sur Bert. Anyway, kont fil-karozza tinsuq ħadd għata ċevi t-telefon, ismani! Insomma, għalaf tal-Eileen, għalli ta' titkellem jiena u qabel ma spiċċat għalli, ovvjament, il-mistoqsija kienet trid parti f'deja vu laqqas laħqeda għattara jesu, għagġi tajtruħi, unur li naħdem Eileen. Anyway, bdejn nagħmel il-parti, eccetera, però ma kontx naf għax minix kantant, li rrid inkanta jiena, anyway, rrid inkanta. Però qabel ma nkanta li tkun naf il-lines jiena, da bħall-atleta ma jistax jiġi qabel ma jaf jimxi mhux hekk. Anyway, tallimt il-lines somehow għamilta u bdejt inkanta n-nies jasbuni kisa jgħidu naqtalhom nabtit għandi rasi kaxxa tonda ippakjata bit-taħwit nof nitkellem ħafna isna bit-Taljan u bil-Franċiż iżda l-aktar li nitħawwad ħaf il-Maltin u bil-Nies. Anyway, għad ħlista, Eileen, taħlista u kol Eileen, tatni part oħra, kanzonet oħra, lines, kanta, insomma, din kienet diska ta' Tramps, il-grupp Pawċi, insomma, tal-Lampuki kienet, jina ma saċalju mill-Lampuki, imma insomma, il-kanzonet li kienet helwa, ta' kull filodu, Peppi ix-xemx, joħroġ mill-menqa xintitla ix-xemx biex jaqbad il-Lampuki. Anyway, to cut a long story short, very much had cost, and it's a pleasure to work with Ali. Pero ħaġa li impressjonatni, u dejjem timpressjonani, ikolli appreciate il-mara li nammira ħafna minn filgħodu sa filgħaxija, u kattu action u kattu ma nafx tagħmel u editing u da qatt ma torqod għax kull fejn arat tagħmel. Xogħol. Tafx impressjonatni u nispiċċa b'dik. Li Eileen mal-atturi kollha, inkluż jien, il-pressure li għanda dejjem tajt grazzi. And there's an attitude, a good attitude, għanda attitudni vera professional. Grazzi għali. Meta kien se jirrikordja l-kanzunetta, jiena mort l-istudio biex nassistih u nsibu barra jistennini. Inżilt mill-karozza u għetlu Martin mhux aħjar qiegħed ġewwa tippruva ħalli issa ma naħlux ħin, għalli lesta. Għetlu lesta, għalli issa jidħol ismaħħa u jekk ma toġbokx, fejn ma joġbokx nirranġaw. Tħalt l-istudio, smajt il-kanzunetta, ħarist li ħatlu da mhux int. Isu ħali, ġibet lura għalli xi ġifieri mhux jien. Fil-verità kienu tant ħada bis-serjetà illi mhux talli għamilha fi ftit ħin talli rrikordja tajba ħafna. Taw x'inhuma? Torta tal-Lampuki. Veru, mill-ossas minn il-Lampuki. Issa jien naf. Ta' kull filgħodu Peppi ix-xemx joħroġ mill-menqa kif titla' ix-xemx. Laqna. Il-fankillu? Il-Lampuki. Kull filgħaxija x'in tinżel ix-xemx, in-nies tistenna il-Peppi ix-xemx biex jidħol bil-Lampuki. Ħajja l-Lampuki, ħajja l-Lampuki, ħajja l-Lampuki, ħajja il-Lampuki. Ħajja l-Lampuki, ħajja l-Lampuki, ħajja l-Lampuki, ħajja il-Lampuki. Tħalt fid-drama Deja Vu verament kombinazzjoni meta s-sena l-oħra ltqajt ma' Eileen il-Ġermanja waqt il-Eurovision. Konna parti, ġiet fuqi u qalt li kienet se tiktib li parti fid-drama l-ġdida. Jien ovvjament sibtu laħa nider darba mhux li kont se nkun waħda mill-karattri prinċipali. Jiena dejjem infittex dawk in-nies illi jispirawni. U Selin għandha dik ix-xi ħaġa illi tiġbdek.
ma nafx x'inhi eżatt, imma il-mod ta' kif titkellem, il-mod ta' kif iġġib ruħha, turik biċ-ċar li hi persuna ġenwina. Fi kliem ieħor jien ħadd grazzja magħha mill-ewwel. Iva xxukkjajta meta ttilha li kellha tkanta, imma għamlitha wkoll. To hold, to love and to grow, it takes two heart that beat to the rhythm of one. When you push me away, I taste fear and pain, turns my fire to smoke. With one word, with one stroke. Deep in my heart is desire to love. Deep in my soul is desire to grow. Deep in your smile is desire for more. Kollha li ċempiltilhom u dejjem sibthom lesti biex jgħinuni. Naħseb li sodisfazzjon illi smajna lil dawn iż-żgħażagħ ikantaw il-kanzunetti Maltin. Apprezzament li l-kompożituri u l-awturi żgur u allura minn din is-serje inħossi li ħareġ xi ħaġa ta' ġid. Biss jekk tħares lejn il-Facebook u tara t-talba li kien hemm biex jerġgħu jisimgħu u jerġgħu jaraw daw il-kanzunetti Maltin, l-entużjażmu xi ħaġa li timmerraviljak. L-uniku darba li inkludejna kanzunetta li kienet barranija kien meta Bett bdiet timmaġina xi tit minn għandhom Miss Hazel, però f'dak l-episodju xorta inkludejna kanzunetta Maltija. And it's bringing me out the dark. Scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside your head, and you played it to the beat. We could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside your head, and you played and you played and you played and you played it to the beat. Hello. Kont inkun verament ħerqana li jasal it-tnejn, dan għaliex għax kważi kull nhar ta' tnejn kien ikolli filming. Tista' tgħid li ċċaċċu bara miltu tiegħi u ħadd anki l-qagħda wara l-bar. Però apparti ċ-ċajta xmajlin, ix-xogħol xogħol. Ħafna mid-diskors li kienet tiktibli tista' tgħid li kienu qed jagħtu messaġġ indirettament. U ta' dan kont nieħu pjaċir għax naf li l-produzzjonijiet tagħha huma ferm segwiti. U dan nista' ngħidu għax illum il-ġurnata jarfuna ħafna nies fit-triq. Grazzi għal karattru tiegħi f'Deja Vu, naħseb u nispera li n-nies qed iħarsu lejn it-transessuali b'lenti differenti. Min dejjem kont inħobb nisfen, niftakar l-ewwel kont bdejt bil-lezzjonijiet tal-jazz, mort ballroom dancing, għamilt ftit hip hop u anke kelli l-opportunità li nitgħallem ftit line dancing għaliex il-mama kellha produzzjoni li kellha x'taqsam mal-country music. Kantu mużika minn dejjem kienu għal qalbi u nista' ngħid li twellit nirreċta għaliex d'4 snin diġà kelli parti żgħira fis-sensiela ta' Sosi. Għalhekk Deja Vu tani l-opportunità li nagħmel l-iktar 3 affarijiet li nħobb kollha f'daqqa. When you lay your eyes on me, your feeling sets me free. You're my vision of love, the very heart of life. The last word, and you made me dream again. Took me where I've never been. You made me dream again.
Jien diġà kont dimt Mylene fis-sensiela ta' Becky u meta qalt li għandha parti għalija f'Deja Vu ma kontx naf dan il-karattru x'kien ser jinvolvi, biss kont kuntent ħafna b'Leighton il għaliex grazzi għalih u grazzi għal Eileen minnu nħareġ sens ta' umorizmu li niżel tajjeb ħafna mat-telespettaturi. Tantu hekk li kien ta' soddisfazzjon kbir ħafna għalija meta kont niltaqa' ma' xi ħadd u kien jgħidli li nisel bis-sima għax il-bużullotti ta' Leighton veru daħquh. Deja Vu ena wkoll biex nagħmlu ħafna ħbieb ġodda. Tantu hekk illi kull nhar ta' ħadd konna niltaqgħu biex naraw l-episodju flimkien. Waħda mill-iżjed ċeni li tħaqt fiha u ħadd gost nagħmel ma' Leighton hija fil-fatt ix-xena tat-tieqa. Ser. Ġara. Għedin għadha li nifsi. Intaf x'intamel wara l-iskola? Veru ser! Niftaħ il-bib ser. Iva, iftu. Leighton, jekk di xi ċajta minn tiegħek, il-bib donnu ma kienx biżżejjed. Ħaniftaħ it-tieqa ser. Jekk hemm bżonn niftu twieqi kollha. Barra Leighton. Ix għamilt? Ġik in-nifs biex titħa issa. Barra! Anzi, mhux hekk nagħmlu, niklaq jien. Jien ukoll kont f'Becky, insomma ma nafx ma kienx f'Becky, imma il-karattru li kelli f'dak is-serial kien differenti minn dak ta' Deja Vu. Infatti il-karattru li kelli qabel kien wieħed li jiġbed antipatija kont surmas, disċiplina kbira u kien daqsxejn egoist. Mentri il-karattru li għandi ta' Alfred in-nannu f'Deja Vu huwa differenti ħafna. Wieħed li jiġbed simpatija kbira, anzi iktar minn simpatija kien hemm min qalli li jitħassruh lin-nannu. Imma insomma xorta ħadd gost ħafna ninterpretaħ il-karattru għalkemm mhux dejjem is-sitwazzjonijiet kienu faċli biex ngħidu kollox. Il-ħinijiet mhux dejjem kienu ideali, veru kelli xi xeni il-biċċa kbira bil-dressing gown u l-piġama kont nista' nibqa' seri dar nidħol fis-sodda, imma ċ-ċajta parti ħadd gost ħafna ninterpretaħ u qatt ma niftakar li tlaqna minn fuq il-location qabel kulħadd kien kuntent u sodisfatt bix-xogħol li konna minnha. Li kolli bniedem bħal Joe Izzo qed jieħu sehem fi produzzjoni tiegħi mhux biss huwa sodisfazzjon, imma inħossni onorata. Għalkemm lilu ma noqgħodx ngħidlu hekk f'wiċċu. Imma meta kont iżgħar, għalija dan il-bniedem kien wieħed mill-ikoni tal-palk. Min jaf kemm kont nifraħ meta kienu jċempluli biex nagħmel partiċella ta' dak iż-żmien fuq il-palk. Imma Alla ħares ma kienx hekk, għax dak kien il-bidu tal-karriera tiegħi u tallimt xi ġifieri tibda mill-qiegħ u dik tagħmel differenza kbira.
jiġrilek pa? ċerti emozzjonijiet kienu iktar faċli minn oħrajn għaliex wara kollox jien nannu wkoll u għandi neputi. U Eileen ma kienx taf imma in-neputi tiegħi jismu Jake ukoll. U niftakar dakinhar li der dil-biċċa li għadkom kemm rajtu, bdejt inħares lejn Ben, il-mara tiegħi, u bdejt ninnota ċertu emozzjonijiet, ċertu feeling. Issa biex inkun għad kollox il-mara tiegħi mi assolutament xejn fan ta' teleserials Maltin. Imma għal xi raġuni deja vu donnu ġibida u baqa' tissegwih sal-aħħar episodju. Ħarija, mur naqra l-ura xi ħarira. Rolling. Waqt mu labu, hi, u kif jilabu għadhom Action! Forza, għax ista tkaċi, jo. Reaction The rolling. Action! ħadd irid jgħidlek x'tagħmel. Rolling. Action! ħadd irid jgħidlek x'tagħmel. Ħares lejn ġew minn taħt. Alright, ħalkom minn hemm. Mela. Meta ffilmjajna din is-silta, iggustajtu wisq lil ġew għax qatt ma niftakar li rajtu jitħaq daqskemm daħaq dakinhar. Insomma, fil-verità, kulħadd daħaq. Issemmew it-tfal, kienu ħelwin wisq, imma parti minn hekk kienu verament bravi. Kienu jiġu preparati u qatt ma ħadu għalihom jekk forsi kont ngħid xi għajta tajba. Kienu jimmeraviljawni kif kienu jilaħqu ma' kollox, mal-iskola, mal-mużew, produzzjoni fuq il-palk u naturalment mal-filming. X'int tagħmel? Ma nistax norqod. Għaliex? Għax riġużi medni liġ good night. Naf, anki xtaq ngħidilha good night. Trid immorru issa. U nqajmuha? U jekk iqom minn nannu? Ġej. Ma nafx innu tajtux imma f'dik is-silta li għadkom kemm rajtu ma kien hemm katt imkien. Jiġifieri t-tfal kienu jafu l-linji tagħhom u setgħu jibqgħu għaddejjin jitkellmu daqs li kieku kienu qegħdin jitkellmu fil-ħajja reali. Meta tfal, insomma f'dal każ l-atturi kollha jiġu preparati, jagħmlulek ħajtek iktar faċli hux. Livi għażlitni wara audition. Jien Eileen ma kontx nafa sewwa u fil-bidu meta kienet tajjeb miegħi kienet taħsadni. Imma mbagħad bdejt ninduna x'ridiet nkun veru tajba. Dejjem għamil dak li qalt li żied ħaġa li ssib diffiċli fil-bidu biex ma nħares lejn il-kamera. Imma mbagħad rajt ukoll. Issa qed nistenna l-iskript il-ġodda ħalli nerġgħu nibdew niffilmjaw. X'gost? L-iżjed momenti li kienet tissorprendini għal Tea li kienet tagħmel il-parti ta' Ember kien meta kien ikollha bżonn tikbi fil-parti. Tant kienet tagħmilha b'konvinzjoni li kienet qabdek il-bart daqskemm kienet tagħmilha tajba. Ma ġobkomx? Differenti minn ta' nannu. Importa tagħmilli xi ħaġa oħra, please. Nagħmillek xi ħaġa oħra. Mhux inti ordnajtu ross il-forn, issa tiklu jkollok. Vicky, kalma. Tgħidlix hekk, David, għax il-ħin jien ħlejtu biex għamiltilhom dak li rridu huma. Imma m'għandux l-istess toma, ma. Ir-ross il-forn bir-rossu t-salsa jsir. Ma naħsibx li nannu għandu x'indulġenzi jien. Kulu, wara minn minnkom iqom il-mal-mejda. Ija, Thunder. Satiklu ma, u satiklu Thunder. Imxi, imxi miegħi, imxi. Saniklu, saniklu. Dawk l-istudenti li kienu jitlu bħala żgħażagħ f'din it-teleserial tista' tgħid laqgħat ma ntaqgħu qabel. Iżda tant kemm konna nieħdu gost il-filming illi aħna malajra minna ħbieb
u konna nistennew dak il-moment li ikonna filmin kalli nerġgħu nintaqgħu. Jien minn meta kont żgħir kont nixtieq naħdem għal darba Majlin. U meta ċemplit li biex immur l-ewwel darba il-laqa, ħadd ma rid jemminni, ħasbu li qed nivvinta. Tatna ċans, mhux biss li nidru, iżda wkoll li aħna nuru x'nafu nagħmlu. Ħafna minna qatt ma deru quddiem kamra u tista' tgħid illi tatna speaking bar żgħira wkoll. Tridna dejjem ippreparati. Let me live, let me die, let me laugh, let me cry, let me burn in your fire, in flames of desire. Be my river of hope, my mountain of truth. Let me color your life with the color of love. Deep in my heart is desire to love. Deep in my soul is desire to grow. Deep in your smile is desire for more. Deep when we kiss, the feeling that can be missed. Deep in my heart is desire to love. Deep in my soul is desire to grow. Deep in your smile is desire for more. Deep when we kiss, the feeling that can be missed. Desire, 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 love. U spiċċajt inkanta wkoll, arajina għax kantajt fomri, ħlif forsi ġo xawer. Imma ovvjament Lajlin orid fiduċja fija, rrid noħroġa ta' mara u naħseb irnexxieli. Fl-opinjoni tiegħi waħda mill-isbaħ xeni u waħda mill-iktar xeni impenjattivi illi kellna f'dan is-series kienet ix-xena tal-bomb scare. Ma ħdimniex fuq darba u daqshekk, ħdimna fuqha diversi drabi u hawnhekk nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil kulħadd. Il-kameraman tiegħi li huwa Jack of all trades, Frank Zammit, tani dak kollu li ridt fejn jidħol filming u mbagħad ix-xena ġiet ikkumplimentata bil-mod mill-isbaħ ta' kif ġiet editjata. Iva, naf li tfal draw. Miss Fiorini, din importanti għax jista' jkollna bomba. Bomba? Le sinjura, mhux lilek. Ħanaqta, issa nċemplu lek lura. Għadu kemm kelli telefonata anonima. Taf tkun ċajta. Imma mhux se nieħu l-ebda riskju, mhux ċempel il-pulizija. Irridu nifhmu li minn kien is-sonit dejjem fih 14 linja. Tħallux il-sħabkom jieħdu deċiżjonijiet għalikom. Importanti li teħdu għandhom id-deċiżjoni. Nitlob ftit l-attenzjoni immedjata ta' kulħadd. Irridkom minnu fih titilqu minn fejn intkom u tmorru fil-grounds tal-iskola, inkluż l-allema. Għadu kemm kellna teddida ta' bomba u rridu nieħdu l-prekawzjonijiet kollha. Bil-kwiet u bil-kalma. Din xi ċajta x'inhi? Ma nafx, inti tieħu ċans. Mela x'nagħmel? Casey, ejja! Aħjar immorru l-barra x'se jsibunaw. Neħlu miegħu.
Għalkemm fil-passat kelli l-opportunità naħdem ma' kumpanija li kienet qiegħda tipproduċi teleserji, jiena personalment qatt ma ħdimt hands-on fuq drama televiżiva u xogħli f'Deja Vu kien illi nikkoordina l-crew, ġifieri nara li dejjem hemm in-nies kollha li hemm xogħol li jiġu għax-xogħol u xogħli kien ukoll dak tal-camera person. Meta jkollok il-lajli Montezin direttur, ma tantx hemm kompromessi di tiddeċidi li trid ċott, tiddeċidi li trid jinnaf xena ta' bomb scare, tiddeċidi li trid accident ta' karozza u dik ix-xena b'xi mod jew ieħor trid issir. Kellna ħafna challenges ta' postijiet ta' anke l-maltemp li kien ħabbatna, però bis-sewwa jew bidnewwa dejjem irnexxilna naslu u tuħu gost li dak li tkun qattajt sigħat twal ħafna x'ta' minn ngħidu li konna nagħmlu ġieli anke 19-il sigħa straight filming. Wara dawk is-sigħat kollha ta' filming tuħu gost nhar ta' ħadd filgħaxija tpoġġi tara l-episodju u tara li l-editors għamlu biċċa xogħol tajba bil-footage kollu li tkun ġbidt int. Kienet tassew esperjenza sabiħa, impenjattiva vera. Kull proġett li tidħol fih titgħallem minnu affarijiet ġodda. Majlin tallimċini persistenza, x'nibqgħu nippruvaw sakemm tieħu dak li trid u fl-aħħar kienet worth it. Wara s-sensiela ta' KC ridna noħorġu b'xi ħaġa differenti. U hemmhekk twildet l-idea ta' Deja Vu propju f'April li għadda. Jien kont ħriġ bl-idea li nagħmlu drama immirata għaż-żgħażagħ u din l-idea l-mama oġbita. Imbagħad għattilha għalfejn ma ninkludux il-mużika u din l-idea oġbita wkoll. Imma bagħad kien il-papa li ħareġ bl-idea li nużaw kanzunetti Maltin biex nerġgħu nagħtuhom il-ħajja. Imbagħad il-mama qabdet dawn l-idejat kollha f'daqqa u sakemm konna qed nagħmlu ftit brainstorming biex naraw kif tista' tiżvolġi l-istorja, il-mama ħarġet bl-idea li jkollha inċident biex tibda tħoss dak li se jiġri u proprju kien hemmhekk li twilet il-kunċett ta' Deja Vu. Ejja law, Donald! Ejja law, għax tajrek xi karozza. Ara taqbdux ftit għax ma niflaħx nimxi importa. Issa hija x'ħadaddi xi karozza u tajru. Naħseb dwar triq ħażina għax minix Jiena l-kanzunetti Maltin inħobbhom ħafna, fil-verità ndoq ħafna minnhom waqt il-programm tiegħi fuq ir-radju. U hawnhekk nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-kompożituri, l-awturi u l-kantanti. Dan il-programm imwassal lilkom biex xewqat tajba ta' Dallas 2000, Hamrun, Green Supplier, Burmarat, Jones Group, Hamrun, San Antonio Hotel and Spa, Buġibba, Casa Form Hal Ormi, St. James Hospital, Slima, Zabbar u Zebuċ, Paul Mizzi ta' The Photographer f'Gura, Coca-Cola u Calbros Bathroom Center Birkirkara. Bdejna filming fl-Ulju tas-sena l-oħra, filming kuljum qasnaf kif għadda s-sajf. Fil-verità qasnaf kif gerbu l-ġranet u l-ġimgħat wasanna saw. Kif stqarrejt fil-gwida, is-sensiela ta' Deja Vu ħadd gost niktiba. Ktibt is-sensiela ta' Becky, kien challenge għalija,
Ktibt is-sensiela ta' KC, però l-feeling kien li dak huwa xogħli u rrid nikdbu. F'Deja Vu l-istorja kienet differenti. Kont nieħu gost litteralment nikteb ix-xeni. Għaliex ġrali hekk ma nafx, probabbilment il-fatt li kont imdawra b'ħafna żgħażagħ li għalihom Deja Vu kien sar parti minn ħajjithom għamlet li d-differenza. 5, 4, 3, 2, 1. Waħda minn dawk it-tnej irrid. Min? Hillary jew Sherin. Wis Ħilek għal waħda minnhom? Irrid jew ma rridx ser ikolli nemmen fid-destin. Ħanajdilkom xi ġra l-sena l-oħra. Kont daħħalt kanzunetta għal konkors Kanzunetta Indipendenza u fl-istess żmien ħarġu koll applikazzjonijiet ta' Don't Stop Me Now. Il-kanzunetta tal-Indipendenza kienet għaddietli però kelli nażel xi ħaġa bejniethom. Sfortunatament f'Don't Stop Me Now ma kontx għaddejt mal-finalisti u tistgħu timmaġinaw kif kien ħassni għax f'daqqa waħda kont spiċċajt b'xejn. B'sorpriża kbira, Eileen kienet ċempritli u staqsitni jekk kontx interessat sabiex nibda nħu sehem fid-drama ġdida li kienet ħatibda hi. Ovvjament ħtafta fil-kelma. U mur għajdli li l-karattru ta' Jacob kien ħajkun karattru ewlieni u l-nies tant ħajibdu simpatija ma' dan il-karattru. Għajt il-loħtok biex tirtira l-appell u tħallas dak kollu li għalla l-qorti. Imma jien il-loħti ma narajiex. Isma' nix ħanajdlek, għajt il-loħtok li jekk tibqa' sejra bl-appell se jġrilek xi ħaġa. U jekk tirbħu qed inwedek li inti spiċċa bħal missieri. Qed tisma'! Ili naf il-Kristin minn żmien is-sixth form u naf kemm tagħti pariri u idejat sewja lill-omma. Li ġara kien li saret taf li ħadsem f'diversi produzzjonijiet teatrali u ħajret lil Eileen biex tipprovani. Bħalma jaf kulħadd spiċċajt ħadd il-parti f'din is-serje. Għalija il-kant, ir-reċtar u kull fejn jidħol bħal komedja iħajti. F'Deja Vu tallimt xi ġifieri tkun perfezzjonist. Eileen ma tikkuntentax ruħha malajr u toqgħod attenta għal kull dettall. Il-parti tiegħi kienet waħda prinċipali u kienet tirrekjedi ċertu serjetà għax kollox kien idur magħluk fil-verità. Fis-sajf konna nagħmlu sa 3 l-4 ta' filgħodu nifilmjaw, mhix ċajta, x'fl-aħħar mill-aħħar kulħadd kien jgħajja, biss però s-sodisfazzjoni li tagħna Deja Vu hi xi ħaġa inspjegabbli. Inħossok qilbi kull ħin. Nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl. Jekk mhix imħabba li għandi għalik. Għada xemx mhux tila tul is-seb. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja. Għax lilek nara biss f'għajnejja. Tkun f'moħħi l-lejl u nar, m'hemmx ħliefek ngħid għalija. Minn wiċċek nilma' ħdija, din qalbi tgħix bl-imħabba lik. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja. Għax lilek nara biss f'għajnejja. Tkun f'moħħi lejl u nar, m'hemmx ħliefek ngħid għalija. Wiċċek nilma' ħdejja,
Dil-qalb li tgħix b'imħabba li kont ħlomt u qomt mirbuħ l-imħaddam lejt bidmuħ binni għad bdejt nirtod għax rajtek sejr għal-bord fejt ħobb il-għal timxu riġlija għax li lak nara biss fajnija tkun f'moħħi lejlu nar memx ħliefek ngħid għalija min waġġek nil-maħdija Dil-qalb li tgħix b'imħabba li Dil-qalb li tgħix b'imħabba li Jibqgħu jistaqsuni jekk min ikanta u x'jiena jew Mike Spiteri.